Bidu ta' sena ġdida u għal ħafna ġenituri lura għar-rutina għall-allema r-ritorn fil-klassijiet u għat-tfal sena oħra ta' talim u avventuri fl-iskejjel rispettivi. Dan kollu jimmarka l-ewwel jum tal-iskola li f'diversi lokalitajiet mexa mingħajr abda problemi kbar għalkemm f'xi żoni tal-pajjiż rajna li żdied sew l-ammont ta' traffiku u konġestjoni ta' karozzi. Apparti tfal fl-iskejjel tal-gvern kien hemm madwar 17,000 student u aktar minn 3,000 edukatur li bdew sena skolastika f'waħda mill-iskejjel tal-Knisja fil-livelli tal-kindergarten, il-primarja, sekondarja u s-sitt sena post-sekondarja. Il-Kurja f'istqarrija qalet li din is-sena madwar 130 edukatur ġdid ġew milquha mid-delegat tal-Edukazzjoni Kattolika Dunmark Ellul u mid-Direttur Ġenerali tal-istess segretarjat Ian Mifsud. Aħna nibdew sena ġdida, sena akademika, ta' ħidma, ta' talim, ta' edukazzjoni, ta' formazzjoni xtieq nawgura lill-istaff, lill-istudenti, lill-LSIs, lid-dirigenti tal-iskejjel tal-ambjenti edukattivi kollha ta' pajjiżna, ħidma irżina u tieqa favur il-formazzjoni holistika ta' żgħażagħ ta' tfal tagħna għaliex ta' min jinsisti li fl-edukazzjoni hemm lajn ta' kull ġid. Fil-bidu ta' din il-ġimgħa permezz ta' post fuq il-medja soċjali, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg fakkar fl-importanza tal-edukazzjoni kif ukoll fl-irwol importanti tal-edukaturi u semma kif l-edukaturi ma jgħalmux biss is-sillabu ma wkoll il-valuri li jiffurmaw it-tobba, l-infermieri, il-bdiewa, l-inġiniera, il-mechanics, il-mexxija tagħna u kull professjoni li s-soċjetà tagħna teħtieġ u tenna billi rrikonoxxa x-xogħol li jagħmlu u rringrazzjahom li b'tant dedikazzjoni u mħabba ta' kuljum isawru l-ġenerazzjonijiet futuri.